Il-Forzi Armati ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fetħu l-bibien għall-pubbliku. Dan f'ġurnata li fija l-ċittadini setgħu japprezzaw il-ħidma li ssir minn membri ta' dawn iż-żewġ istituzzjonijiet tant importanti għal pajjiżna. Jirriżulta li ħsiebu li jibqgħu jissaħħu bl-ingaġġ ta' 118 sultat ġdid fil-każ tal-Forzi Armati ta' Malta u 40 pumpier fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fix-xhur li ġejjin. Iżda r-reklutaġġ ta' membri ġodda mhuwiex l-uniku pass li tieħed. Id-direttur tal-Protezzjoni Ċivili Rizzo spjega kif għaddej ukoll taħriġ estensiv. It-taħriġ huwa importanti. Bħalissa qed nippreparaw ukoll fuq eżerċizzju li pparteċipajna fih li huwa programm proġett tal-Unjoni Ewropea li barra li minnu daħħalna flus u nexxinna nixtru sistema ġdida ta' radios diġitali għad-Dipartiment kollu. Idin ukoll ħan nipparteċipaw f'eżerċizzju ta' taħriġ ħanamluh ġewwa Għawdex ta' parsi kellna sismik jew terremot u ħajkonna biex ngħidu simulazzjoni ta' rescue operation u evacuation. Rizzo żvela wkoll kif ċirkustanzi li qed jinbidlu qed jitolbu passi ġodda. Fost dawn hemm il-konċentrazzjoni ta' lukandi fiċ-ċentru tal-pajjiż. Illum nafu l-lukandi għadu kemm ħarġu l-permessi għal żewġ solari oħra, ġifieri importanti li nkunu preparati u attrezzati. U l-ħsieb tagħna huwa li nibnu wkoll fire station ġdida, identifikajna post ġewwa triq il-Kanun Santa Vina, nemmnu huwa post strateġiku ħafna biex inkunu nistgħu nilħqu dawn il-postijiet fl-iqsar żmien possibbli. Rizzo spjega wkoll li sar investiment fuq vetturi tan-Nar ġodda li jiswew minn 130,000 sa 600,000 euro kull waħda. Fuq medda ta' 5 snin b'kollox se jitlu f'Malta 11 vettura tan-Nar ġdida. Il-Ministru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela żar iż-żewġ postijiet u faħħar ix-xogħol li jagħmlu dawn il-membri taċ-Ċivil tant essenzjali għal pajjiżna. Dan fil-waqt li segwa lil pubbliku jieħu sehem f'dak li kien għaddej.